propjament kemm hemm kodba fil-Bibja? L-ewwel nett il-Bibja nafu tinqasam fit-Testament il-Qadim u fit-Testament il-Ġdid. Testament il-Qadim li oriġinarjament inkiteb bil-ludi normalment nagħtuh numru partikolari. Issa, f'dan il-każ il-lista li ġiet aċċettata bħala il-lista nsejħula l-kanoni tal-iskrittura tat-Testament il-Qadim nagħtuha il-numru ta' 46 jew inkella 45 ktieb. U r-raġuni hija illi hemm kodba jew li damu biex daħlu f'din il-lista il-komunità ludija taċċetta ċerti kodba bħala ispirati, bħala li ġejjin minn Alla, kodba bħala l-kelma tal-Alla. Imma mbagħad jekk hux 46 jew 45 għaliex l-istudjużi jagħmlu differenza xi kultant bejn fil-ktieb ta' Ġeremija u l-lamentazzjonijiet ta' Ġeremija. Allura hemm studjużi illi, anka studjużi Lut stess, illi jagħmluhom ktieb wieħed. U r-raġuni illi jitkellmu fuq l-istess suġġett, taqlib reliġjuż, taqlib politiku, taqlib soċjali li kien hemm fi żmien l-eżilju li seħħ fis-sena 586 mill-Babiloniżi meta waqgħet Ġerusalem u nqeret it-Tempju. Hemmhekk dawn iż-żewġ kodba kemm il-ktieb ta' Ġeremija u ktieb ta' Lamentazzjonijiet billi jitkellmu fuq l-istess suġġett u billi hemm anke l-użu tal-istess vokabularju nsejħulu, il-kliem li jintuża f'dawn iż-żewġ kodba huwa simili ħafna, allura jaqdu. Hemm oħrajn jgħidu le imma wieħed huwa poeżija, lamentazzjonijiet li ieħor iktar narrattiva, iktar rakkont. Fil-fatt allura hemm din id-distinzjoni, jekk 46 fil-qadim jew 45 jiddependi minn dan il-mod. Fit-Testament il-Qadim insibu allura issa l-Kristjani għal dawk li bħalna huma jemmnu f'Ġesu, it-Testament il-Ġdid ukoll. Imma dwar it-Testament il-Qadim, il-Kristjani, hemm Kristjani, speċjalment Kattoliċi bħalna illi ċerti kodba, hemm 7 kodba fit-Testament il-Qadim li ma jaċċettawhomx bħala ispirati, u allura ma jdaħluhomx propju fil-kanoni tagħhom, pereżempju. Biċċiet minn Daniel, il-ktieb ta' Tobit, il-ktieb tal-Makkabej, iż-żewġ kodba tal-Makkabej u 7 kodba bħal dawn. Għaliex speċjalment inkitbu bil-Grieg li ma kienitx il-lingwa oriġinali tat-Testament il-Qadim, imma mbagħad li fiha wkoll il-kuntest u anke is-suġġetti li jittrattaw dawn il-kodba mhumiex meqjusa bħala ispirati minn Alla. Il-Testament il-Ġdid min-naħa l-oħra naqblu fuqu il-knejjes Kristjani kollha naturalment, anka ġifieri dawk li mhumiex Kattoliċi imma jemmnu f'Ġesu Kristu u Ġesu Kristu bħala liben ta' Alla. Dak għandna l-4 Evanġeli, għandna l-Atti tal-Apostli, l-Ittri ta' San Pawl, l-Ittri l-oħra u l-Apokalissi li l-knejjes Kristjani kollha jżommu bħala 27 ktieb fit-Testament il-Ġdid. Jekk iżżommx il-kanon, il-lista l-lodija ġifieri bil-45 ktieb jew inkella inqas, jew inkella iktar, is-7 kodba l-oħra flimkien magħhom, allura dak jiddependi mill-twemmin tiegħek skont ma' denominazzjoni inti tappartjeni. Hemm kodba illi kif għedna mhumiex parti mill-kanoni tal-iskrittura, insejħulhom il-kodba jew apokrifi, jew inkella kodba pseudepigrafi. Jiddependi jekk nkunux Kattoliċi jew mhumiex, għandna ismijiet differenti għal dawn it-tip ta' kodba. Pereżempju jeżistu Evanġeli, Evanġelu ta' Tomas, il-Proto-Evanġelu ta' Ġagbu, hemm diversi kodba oħra, anka Evanġeli stess imsejħin, illi mhumiex meqjusa bħala ispirati. X'jagħmel ktieb ispirat? Ktieb ispirat il-Knisja l-komunità li temmen tqis ktieb bħala ispirat jekk inkiteb minn apostlu jew
xi ħadd li kien qrib ħafna ta' xi wieħed mill-apostli. Allura seta' jixrob il-testimonjanza x-xhieda tal-apostli ta' dawk li kienu ma' Ġesu stess u jgħaddi dan it-talim lill-oħrajn. Jekk ktieb kienx jintuża fil-liturġija. Liturġija qed nitkellmu l-Ewkaristija u l-liturġija anka fl-ewwel żminijiet. Ktieb ukoll jekk kienx jintuża b'mod universali biex ngħidu hekk fit-tixrid tad-dinja tal-insara. Jew inkella ktieb li jkun magħluq għal setta partikolari. Pereżempju, il-ktieb ta' l-Evanġelu ta' Tumas kien ktieb użat ħafna użat biss fiċ-ċriki tas-setta tal-Gnostiċi msejħin li kienu jibbażaw ħafna fuq l-erf li ġej minn Alla u l-kumplament, imma setta magħluqa biex ngħidu hekk biex tidħol fiha din is-setta kien hemm regoli partikolari ħafna. Jekk ktieb ikun magħluq għal xi ċirku partikolari ma kienx jiġi meqjus bħala ispirat u allura ma jidħolx fil-lista tal-kanoni tal-Bibja.